il-ġrajja li għadna kif smajna fil-Vanġelu tal-lum, ġifiri li r-rajja imorru jaġlu lejn l-ar u hemmhekk isibu lil Marija, lil Ġusepp u t-tarbija mfisqija fil-maxtura. Hija l-ġrajja li qed ngħixu aħna dalgħodu. Qed ngħixu issa dalgħodu. Il-Vanġelu mhux storja biss tal-passat, imma jirrakkonta x'ikun jiġri issa bħalissa. L-Vanġelu huwa il-kelma tal-Alla ħajja. U s-sabiħ tiegħu hu li aħna nistgħu ngħixu illum. X'inhu jiġri dalgħodu? Relattivament u x'hekk xi ftit jew wisq omna kmien illum u x'hekk relattivament għal ħdejn ġranet oħra. Forsi hawn minn ilhom qajjem ħafna. Ma llum normalment dak li jkun jorqod ftit iktar, aħna ġejna kmieni bħal rajja. U ħriġna malajr u morna fejn? Ġejna hawnhekk fejn Ġesu. U sibna lil Ġesu wkoll fil-maxtura. Għaliex San Luqa jirrepeti għal tliet darbiet li Ġesu kellu jinstab mir-rajja f'maxtura. Għaliex? Kellu bżonn għal tliet darbiet isemmi l-maxtura. Biex mill-ewwel jippreżentanna lil Ġesu bħala l-ikel tal-ħajja tagħna. U aħna ġejna hawnhekk biex nirċievu l-ikel tal-ħajja tagħna. Biex nirċievu l-Ewkaristija. Ukoll biex nirċievu lil Ġesu fl-ikel tal-kelma tiegħu. Imma xi biddel dan kollu fil-ħajja tagħna? X'fil-ħajja tar-rajja dawn ir-rajja minn nies monotoni, minn nies illi prattikament kun jistennew il-ġurnata tgħaddi fuq ix-xogħol tagħhom, jirgħu in-naġġ tagħhom. Saru nies mimlin entużjażmi jgħidilna l-Vanġelu. Bdew jirrakkuntaw ma' kulħadd dak li raw u dak li l-Anġlu kien qalilhom. Bdew jirrakkuntawha ma' kulħadd. X'ġralhom ir-rajja? U x'jista' jiġri lilna jew aħjar x'jixtieq il-mulej Ġesu li jiġri lil kull wieħed u lil kull waħda minna. Meta aħna niltaqgħu ma' min? Meta aħna niftakru li niġu hawnhekk biex niltaqgħu mas-sors tal-ħajja tagħna, mal-oriġni ta' ħajjitna, ma' Alla tagħna, ma' dak li jżommna fil-ħajja, ma' dak li jagħtina kull ma aħna u kull ma għandna, ma' dak li jħobbna b'imħabba kbira. San Pawl qalilna fit-tieni qari, meta waslet il-milja ta' żminijiet, Alla bagħat li l-ibnu wieled minn mara, xi tfisser dik il-milja ta' żminijiet? Meta Alla rid iħobb lill-bniedem, rid iħobb lill-bnedmin u lid-dinja bl-aħjar mod, bl-aqwa mod. Allura meta niġu aħna u nindunaw li aħna oġġett ta' imħabba hekk kbira. Il-mulej Ġesu Alla nnifsu se jsir l-ikel tiegħi fil-kelma u fl-Ewkaristija. Ejdu li intom jekk dan iħallejx xi ħaġa, sinjal fina. Anki jekk forsi għaddejjin minn diffikultajiet u minn problemi li bħalissa jihdulna l-moħħ tagħna u forsi bħalissa wkoll itaqlu l-qalb tagħna. Meta niftakru li Alla jsir tarbija biex flok jidher qudiemna bħala Alla tal-biża' imma jidher qudiemna bħala oġġett tal-imħabba tagħna. Aħna nistgħu nħobbuh u jħobbna lura u interessanti ħafna. Għax tarbija ma tistax ma tħobbx lura lill-ġenituri tagħha. Kieku jkollna nistudjaw l-iżvilupp ta' tarbija żgħira, nindunaw illi tagħmel il-manuvri kollha possibbli u saħansitra jirnexxilha tikdeb lilha nfisha it-tarbija. Biex ma tasal qatt tal-punt li ma tħobbx lill-ġenituri tagħha. Nsemmilkom eżempju wieħed biss. Jekk il-ġenituri ma jagħtux każ tat-tarbija, jekk il-ġenituri ma jaqdux fil-bżonnijiet elementari tagħha, pereżempju bil-ġuħ u ma jtux tiekol. Tarbija żgħira mhix kapaċi tgħid il-ġenituri tiegħi ħżiena. Mhix kapaċi tgħidha, imma x'tagħmel x'tikkonkludi? Tgħid jien ma jistħoqlix li niġi mitmuwa. Jien ma jistħoqlix il-kura l-imħabba tal-ġenituri tiegħi. Araw kemm marbuta allura mat-tarbija, il-bżonn, il-ħtieġa li tħobb lill-ġenituri tagħha. Xi fisser dan? Ifisser li meta Alla jsir tarbija, lilna qiegħed jgħidilna jien ma nistax ngħaddi mingħajrkom. Jien ma nistax ngħaddi mingħajr ma nħobbkom. L-imħabba tiegħi għalikom hi kbira. Tant li ma ngħaddix mingħajrha.
Allura din l-esperjenza li nagħmlu aħna kull darba li niċċelebraw l-Ewkaristija. Hija l-esperjenza tar-rajja li nħalluha timlina bil-ferħ u bħalhom aħna wkoll ngħidu iwa l-Anġlu għandu raġun. Il-messaġġier ta' Alla għandu raġun. Il-kelma ta' Alla titwettaq fil-ħajja tagħna. Vera il-kelma ta' Alla. Hija l-Ewkaristija, hija l-Quddisa u mas-sagramenti l-qrar u s-sagramenti l-oħra, imma b'mod speċjali l-Ewkaristija li lilna tgħinna nindunaw li l-kelma li nisimgħu hi vera, hi ħajja u tiġri f'ħajjitna. Il-mulej jagħtina fidi qawwija biex ma nħallu waqgħat l-Ewkaristija matul din is-sena li qegħdin nibdew, mod speċjali l-Ewkaristija tal-Ħadd. Din hi l-paċi tagħna, llum jum il-paċi. Din hi l-paċi u din hi x-xewqa ta' Marija Omm Alla. Marija hija l-Omm li tagħti id-dawl il-ħajja lil-bina. Imma aħna nafu fl-istorja tal-Vanġelu, fl-istorja ta' Marija, li Marija ma tagħtix id-dawl lil-bina għalija nfisha. Ma tagħtihx għalija nfisha. Jew narawha taħt is-salib fejn Ġesu jgħidilha inti ommi imma wkoll omm il-bnedmin kollha. Inti li trid tagħtini bħala ikel, bħala sosten, bħala support lill-bnedmin, lill-uridek l-oħra. Allura il-ferħ ta' Marija, il-qofol ta' Marija ikun meta? Meta aħna wlieda nersqu lejn bina Ġesu fl-Ewkaristija. Il-mulej jagħtina sena illi verament bħal-rajja ninġabru madwar il-maxtura biex nifirħu u nfaħru lill-Alla u biex din l-esperjenza tagħna ta' ferħ naqsmuha mal-oħrajn fil-ħajja tagħna ta' kuljum mingħajr ma nqogħdu nippritkaw ħafna. Imma l-paċi u lena li tagħtina l-maxtura l-oħrajn jarawh, l-oħrajn iħossuh. Is-sena tajba lil kulħadd.